It-telfa ta' Salvo Sejkel hija telfa ta' bniedem li ta' kollox għal Partit Laburista. Kien b'dan il-mod li l-Partit Laburista reaġixxa għall-aħbar tal-mewt ta' Salvo Sejkel, ex-deputat segretarju ġenerali u attivist kbir tal-istess partit. F'dawn l-aħħar snin huwa kien l-uffiċjal inkarigat mill-koordinazzjoni tal-kumitati lokali fil-waqt li kien ukoll membru fl-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Imbikkem bl-aħbar, id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Tony Abela tkellem dwar il-kwalitajiet sbieħ ta' Sejkel. Nista' ngħid li tlifna wieħed mill-irġiel kbar. Salvo Sejkel diffiċli narajin. Qatt tista' terġa' tissostitwixxi kemm it-tjubija l-irġulija u l-mod kif kien jaħdem fil-partit, mod l-aktar diżinteressat, moħħu biss biex jara kif javvanza l-interessi tal-partit u tal-partitarji. Minkejja żminijiet xejn faċli minħabba l-kundizzjoni ta' saħħtu, Sejkel baqa' attiv sal-aħħar fih dan il-partit, kif jispjega Nettu Farrugia, kollega u ħabib. Bniedem illi sanar l-erba' stess kien qiegħed il-headquarters, il-Hamrun, jipprepara il-materjal għall-konferenzi ġenerali tal-lokali li jmiss. Daqshekk kien bniedem dedikat. Ix-xogħol kollu fih dan il-Partit Laburista Sejkel kien jagħmlu fuq bażi volontarja mingħajr ħafna daq ta' trombi. Fuq kollox kien jagħmlu b'imħabba u dedikazzjoni kbira u mingħajr qatt ma stenna xejn lura. F'mumenti ta' tieħ il-qalb, il-ħsieb fix-xogħol tal-partit ma qata' xejn. Il-fatt nar l-erba' meta għatlu Salvo. Għalli għalli jgħataw, niprepara biex meta jimma nkunx nista' ninżel aktar, donna qalbu ħebritu, illi isib min jidħol warajja, isib ħafna affarijiet lesti għal-konferenzi. Il-funeral ta' Salvo Sejkel mistenni jsir nhar it-tnejn fit-8:30 ta' filgħodu fil-Knisja Parrokjali ta' Ħallija.